Xahar ilu Malta batet 40 pumpier maqsuma f'żewġ kontingenti l-Greċja biex jgħinu lill-awtoritajiet Griegi jissiltu jitfu n-nirien li ħakmu diversi partijiet tal-pajjiż. Kawża ta' sħana fil-Greċja reġa' kien hemm problema bin-nirien jinfirxu u wkoll ħażlu ħajja diversi persuni. Il-pumpiera waslu lura Malta fl-aħħar sigħat fejn kienu milquha mill-qraba tagħhom li f'dawn il-ġranet kienu xi ftit imħassba għalihom. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili Peter Paul Koleiro tkellem dwar id-diffikultajiet li ltaqgħu magħhom il-pumpiera fil-Greċja. Kellhom operazzjonijiet diffiċli, speċjalment dal-aħħar jiem għaliex in-nirien fil-Greċja żdiedu f'daqqa waħda. Fil-fatt kellhom jitilqu anke mill-post fejn kienu biex jersqu iktar li Ateni biex jiddefendu l-Ateni. Imma il-missjoni rnexxiet u issa nilqgħuhom lura fostna. Din kienet ir-raba operazzjoni internazzjonali għal ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili f'sentejn. Dan jala l-involviment tal-Protezzjoni Ċivili mal-Greċja għal din is-sena għall-inqas jidher s'issa. Jiġifieri aħna kellna commitment ta' xahar għal ġiex gruppi u llum jasal lura t-tieni grupp mill-Greċja. U lejla stess jitilqu wkoll il-vetturi lura permezz tal-vapur u bekk jala l-involviment tal-Protezzjoni Ċivili. Ma dawn il-pumpiera naqdu żewġ volontira minn żewġ għaqdiet mhux governattivi, wieħed mill-Emergency Fire and Rescue Unit u ieħor mis-St. John's Rescue Corps. Bħalissa nofs il-Greċja jibgħa l-alert massimu minħabba l-possibilità ta' nirien ikkaġunati minn mewġa qawwija ta' sħana, nixfa u nuqqas ta' ilma.